Irridu nikkonfermaw ukoll b'umiltà u b'sens ta' realizmu li f'Ġesu ma nsibux biss dak li ħabna, imma wkoll dak li ħallna u kontinwament iħollna minn dnubietna. Għaliex din l-ammissjoni umli iġibna quddiem Ġesu bħala t-tabib tar-ruħ tagħna. U t-tabib għandhom bżonnu daw kollha li jarfu li jeħtieġu il-fejqan. Forsi faċli iżjed ngħidu lil mulej ħabna, imma inqas faċli nammettu li għandu bżonn u li fil-fatt kontinwament iħollna minn dnubietna. Araw il-ewda tas-salib. Mulej, arrafni min int. Għatini x-xhieda tal-verità fuq in-nifsi, fuq id-dinja, fuq id-destin ta' kull wieħed waħda minna. Kun int is-sultan ta' qalbi, ta' ruħi, ta' ġismi, ta' ħajti.